Jintlaħaq ftehim bejn il-Gvern u s-sidien ta' binja li tilqa' fiha l-ħaddiema tal-Awtorità għall-Komunikazzjoni u l-Konsumatur biex jitneħħa saqaf tal-asbestos minn binja biswit dawn l-uffiċini. Din il-binja u l-uffiċini għandhom l-istess sidien u s-saqaf se jitneħħa bi spejjeż għas-sidien. Dan is-saqaf kien ilu f'kontroversja għal diversi xhur, hekk kif il-ħaddiema saħħu għal iktar minn darba li dan ifisser periklu għalihom. Is-sena l-oħra l-Oppożizzjoni Laburista kienet ġibdet l-attenzjoni dwar dan il-periklu. Iżda f'Novembru li għadda l-eks Ministru Jason Azzopardi ċaħad dan is-saqaf fil-asbestos u li ma hemm l-ebda periklu għal saħħet il-ħaddiema. Waqt żjara lill-Ministru Helena Dalli għamlet fl-uffiċini tal-Awtorità għall-Komunikazzjoni u l-Konsumatur fil-Belt tal-Bajda fejn iltaqet mal-ħaddiema hija ħabbret li matul ix-xahar id-dieħel se jibdew ix-xogħlijiet biex dan is-saqaf jiġi żarmat u mibdul ma ieħor ġdid. L-ewwel ħaġa dan li qegħdin nitkellmu fuq llum juri l-impenn tal-Gvern Laburista lejn is-saħħa tal-ħaddiema. Però mhux biss mill-Gvern, aħna konninna mill-Oppożizzjoni nitkellmu fuq din il-problema li hawnhekk f'din l-awtorità u minkejja li kien hemm rapporti, il-Ministru dak iż-żmien Jason Azzopardi kien jibqa' jirrifjuta illi jindirizza din il-problema. Kien sempliċement iwieġeb il-press statements li noħorġu aħna, però baqa' ma sar xejn hawnhekk fuq il-problema. Ix-xogħol se jsir skont il-proċeduri applikabbli tal-Awtorità Maltija għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u minn kuntrattur li huwa liċenzjat u kwalifikat. Dan biex jiġi assigurat li ma jkun hemm l-ebda periklu għas-saħħa tal-ħaddiema waqt li jkun għaddej ix-xogħol li se jieħu madwar ġimgħa. L-eks Ministru Jason Azzopardi baqa' jirrifjuta li jaċċetta l-argumenti u l-appelli li saru meta f'rapport maħruġ mill-Partit Laburista esprima l-fatt li għandhom jittieħdu passi ħalli jitneħħa l-periklu għal ħaddiema. Sa dan it-tant il-General Workers Union qalet li tinsab sodisfatta l-fatt li sa fl-aħħar se jinqala s-saqaf tal-asbestos u ttieħdu passi meħtieġa u din is-sitwazzjoni se tiġi rimedjata. Il-General Workers Union qalet li kienet protagonista sabiex is-sena l-oħra wara li maltempata kisret parti minn dan is-saqaf kienet inġibet l-attenzjoni tal-awtoritajiet u bdew proċeduri ta' monitoraġġ.